F'Ħaltarxien sar parroċċa fl-1592 u l-Knisja dedikata lill-Unzjata inbniet fil-post fejn fl-antik kien hemm 3 knejjes żgħar dedikati lil San Pawl, San Luqa u San Nikola. Dan tmiem il-ġimgħa jfisser ħafna t-Tarxiniżi, titular ta' tħabbira tal-Anġlu Gabriel lil Marija li se ssirhom Malla fil-parroċċa Tarxiniża reġġa' lura f'postu wara xogħol sostanzjali ta' restawr. Dan il-kwadru tal-artist Pietro Gagliardi żanżan l-ewwel darba 150 sena ilu fl-1874 u minn dakinhar ma nqala qatt. Bħala problemi li kellu dan il-kwadru nistgħu ngħidu hekk kien hemm żewġ tipi ta' problemi. L-iktar waħda kienet li s-serfis tal-pittura mal-medda ta' żmien minħabba ċaqliq fl-umdità u temperatura it-tila tespandi u tixrinkja bil-konsegwenza illi ż-żeba taż-żejt beda jikkrekja. Ekku ħafna minn partijiet tal-kreks jibda jelliva ruħu bil-konsegwenza li jitrab mal-medda ta' żmien u l-pollution fl-arja jiġi depożitat fuq din iż-żeba. Sibna attività ma taqta' xejn fil-parroċċa tal-Unzjata f'Ħaltarxien bl-Arċipriet Krissellu li jiddeskrivi l-komunità Tarxiniża bħala waħda attiva. Irrot ħajru koll il-lajċi li mingħajrhom qal il-ħidma pastorali tkun iktar diffiċli. Meta qal l-kwadru f'Awwissu tas-sena l-oħra 2023 kienu knisja appakjata ġifieri għamilna quddiesa ġifieri ġew in-nies anke meta niżel ġifieri pastoralment ukoll tgħin ukoll. Ovvjament anke l-ambjent ta' din is-sena tal-kwadru ħolqu ukoll klima pastorali, pereżempju żidna wkoll il-home visits fil-parroċċja tagħna, saru wkoll attivitajiet ukoll mill-Kummissjoni Familja, ġifieri il-ħin kollu għaddejjin kull ma jkunux daw il-lajċi mbagħad kieku il-parroċċja wkoll ta' allura x'assisin m'aħniex ħafna qegħdin bejn tnejn, allura pastoralment imnallem ukoll dawn il-lajċi wkoll li jinvolvu wkoll ruħhom. F'Ħaltarxien jgħixu mal-10,000 resident u l-ħadd 26 ta' Mejju se tkun iċċelebrata l-festa tal-Unzjata.